Fi stqarrija li l-Partit Nazzjonalista ppubblika nhar it-Tlieta filgħaxija wara l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari, Franco De Bono fost oħrajn kien akkużat bit-tradiment. Madankollu meta kienet jieħu sehem fil-programm Realtà fuq One, id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando qal li waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari kien hemm qbil li l-kelma tradiment ma tintużax fil-konfront tal-membru parlamentari Franco De Bono. Meta kontu tiddiskutu il-wording nimmaġina li f'ċirkustanzi normali jkun hemm qbil fuq il-lingwaġġ li ħajintuża il-wording. Din il-kelma partikolari tradiment issemmit jew le? Intom qbiltu kollha fuq. Żgur li ma jissemmix il-kelma tradiment. Direttament fil-konfront ta' Dr. Franco De Bono, żgur li kien qbil fuqha. Tajjeb. One News huwa informat li l-kidba tal-istqarrija f'isem il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kienet fdata f'idejn grupp ristret ħafna ta' nies. Tant li d-deputati nazzjonalisti ma rawx il-verżjoni finali tal-istqarrija mibgħuta lill-mezzi tax-xandir illi suppost kienet tinkiteb skont dak li kien miftiem fil-laqgħa illi kienet għadha kif intemmet. Sa dan it-tant Jeffrey Pulicino Orlando jemmen li jekk il-Gvern mhux se jkollu maġġoranza fil-Parlament, l-unika triq il qudiem hija dik illi tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Jekk il-Gvern jara li m'għandux maġġoranza, m'hemmx stabilità fil-Gvern, ovvja li għandu jsejjaħ elezzjoni għal ġid nazzjonali. Mistoqsijek fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista hemm xi nies oħra illi jaqblu miegħu fuq din il-pożizzjoni, Pulicino Orlando wieġeb hekk. Intom bejnitkom titkellmu wkoll hemm iktar. Ġulja, mhux ovvja ma tistax inti. Ġifieri hemm iktar. Jekk inti jkollok gvern nistabbel. Naħseb jiena hija l-animu tal-common sense. Id-Deputat Nazzjonalista qal li s-sitwazzjoni preżenti ma tistax titwal. Li l-animu li dis-sitwazzjoni żgur li ma titwalx. Żgur li ma titwalx.